L-iskrittura tgħidilna ħieni min ħtietu maħfura min nubietu mistur. Ħin il-bniedem illi il-mulej ma jgħodlu l-ebda ħtija. Dalgħodu nistaqsik. Inti bniedem ħieni ġenwinament ferħan fil-kuxjenza tiegħek, fil-qalb tiegħek. Il-fatt illi nubietek huma maħfura għax indimt għax emmint fi Kristu. Għax Kristu ħaslek minn kull dnub. Ferħan dalgħodu. Ferħan illi ngħiduha kif inhi. Bħal nies l-oħra tad-dinja aħna għandna sehem sħiħ mill-inkwiet u tbatijiet ta' din il-ħajja. Imma minkejja kollox, sew jekk hu fi żmien sabiħ jew fi żmien ikraħ, ġol qalb hemm dik il-ferħ, dik il-paċi li tak il-mulej għax nubietek huma maħfura. U din hija għena li kapaċi sostnina anke fl-inkwiet tal-ħajja. Għena li tagħtina wkoll tama li tmur lil hemm anke mill-qabar, illi naf li fl-aħħar mill-aħħar għax Kristu miet u ħasil li dnubieti, għax Kristu ħafirli jiena għandi il-ħajja ta' dejjem. Uħud minnkom tafu l-istorja ta' dan ir-raġel Amerikan, Horatio Spafford. Kien avukat imlaħħaq sew, sinjuru, kien ukoll Kristjan u kien elder fi Knisja Presbiterjana. Imma ġara li fil-ħajja tiegħu dan għadda minn sensiela ta' traċedji. Fl-1871 imutlu ibnu ta' sentejn. Fl-istess żmien, fl-istess sena, fin-nar il-kbir li ħakem il-Chicago fejn kien jgħix, Horatio tilef kull ma kellu, il-beni kollha li kellu. U spiċċa minn bniedem sinjur ħafna għal bniedem fqir. Sentejn wara, fl-1873, meta reġa' beda jirpilja, iddeċida li hu u l-familja tiegħu jiġu għal holiday fl-Ewropa. Imma anke hawnhekk, fl-aħħar mumenti, iġarrab falliment fil-finanzi tiegħu. Jibgħat il-familja xorta waħda u jibqa' l-Amerika biex jipprova jiġbor l-affarijiet li kien fadallu. Jiġri waqt il-vjaġġ lejn l-Ewropa illi l-mara u l-erba' titfal bniet tiegħu tiġilhom ukoll traċedja għax il-vapur tagħhom li kien sejjer jolqod vapur ieħor u jeraq. U l-erba' bniet jerqu l-koll. Meta il-mara tiegħu tasal fi Franza fejn seta' tibgħat telegramma bagħtitlu żewġ kelmiet biss. Saved alone. Horatio qabad vapur biex imur ħdem martu. U waqt li l-vapur kien qiegħed fl-istess area fejn erqu tfal tiegħu, l-erba' tfal tiegħu, kiteb dik l-anja li nkantaw. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Kif seta' jkollu din l-assigurazzjoni? Meta kollox kien sejjer ħażin f'ħajtu, illi ruħu kienet sewwa, ma' Alla. My sin, jikteb. Oh, the bliss of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Waqt il-likla, waqt qegħdin niftakru illi Ġesu li ben Talla qaddis ġie f'din id-dinja biex jieħu d-nubriet tiegħi u tiegħek.
u jisammarhom mas-salib. Jalla l-qalb tagħna tfur f'dik l-imħabba, b'dik il-ferħ tal-Ispirtu Santu, dak il-ferħ li għandu jkun il-qawwa tagħna illi ngħid jien jiġri x'jiġri. Ruħi sewwa mal-mulej u rrid ngħix il-bqija ta' ħajti fis-sewwa u fil-ħażin, fit-tajjeb u fil-bnazzi u fil-maltemp. Jiena kuntent. It is well with my soul.